missier ta' żewġ tfal u nannu. Missier ukoll ta' bosta tfal Maltin li sfortunatament għaddew mill-martirju u l-kalvarju tal-marda qarrida tal-kanċer u bekk jirrikonoxxuh bħala t-tieni missier tagħhom li salvalhom ħajjithom. Reni Zerafa huwa ners u ilu għaddej mill-2002 bimħabba u għażalima bħala biex jagħmel ħajjiet ta' tfal ftit aktar allegrużi minkejja li jkunu għaddejjin minn żminijiet diffiċli ferm. Fl-okkażjon ta' jum il-missier One News kellu l-opportunità li jitkellem ma' Reni dwar xi jfisser għalih jum il-missier. Mhux tgħix għalihom hu, darba biex niċċajta Daniel għalli qed narak inkwetat. U mindu twellet ma ċirroħ. Tgħix għal uliedek u hija l-bejta tagħna u kull min jindokra l-bejta tiegħu hija r-rol tiegħu. Bla dubju ma setax jonqos li Reni jitkellem dwar il-kuraġġ ta' sur li għandhom il-missirijiet li sfortunatament idaħlu l-uliedhom biex ifiqu. Jgħid li skiet tagħhom jgħalmek u joħroġ minnhom l-imħabba ġenwina. Reni jispjega li kuljum jgħaddi minn esperjenzi li jkomplu jsaħħuh. Aħna meta naraw lilhom il-mod kif iħobbu lill-uliedhom u l-familja tagħhom aħna nikbru u nitalmu minnhom u nbidlu l-perception ta' kif inħarsu lejn il-ħajja. Tkellimna ma' Zerafa wkoll dwar x'inhuma l-ingredjenti li fil-fema tiegħu jagħmlu il-missier perfett. U jisu jiġbor daw l-affarijiet u jara kif jista' jikkuntenta l kulħadd f'dawk il-momenti, dak il-missier tajjeb. Ġifieri aħna fl-uċċuħ ta' daw il-missirijiet naraw xi trid il-mara tiegħu, support ixtieq, support iridu l-aħwa u support irid il-pazjent li jkun għaddej. U l-missier tara jikkontempla ħafna biex jgħinhom. Dik narawha ħafna ġew. Reni temba b'appell sabiħ għal uliedu. Il-ġenerazzjoni tagħhom issa jaħdmu jiebex biex iħallu ġenerazzjoni jisbaħ ta' warajhom. I have to go.